Il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela sostna li r-riformi tant importanti li wettaq Gvern Laburista qegħdin iħallu l-frott f'attività politika fil-fgura u ta' ħarsa lura li ġimgħa oħra impenjattiva fejn fiha ġew inawgurati investimenti li huma xhieda ta' suċċess ekonomiku u l-fiduċja li qed igawdi minnha pajjiżna. Fil-fatt kien hawn li l-Prim Ministru Robert Abela semma investiment dirett barrani ieħor fis-settur tal-farmaceutika ta' 30 miljun euro. Kumpanija globali qed nitkellmu dwarha li ddeċidiet li tkompli twessa l-investiment tagħha f'pajjiżna portafoll impressjonanti ta' mediċina li jolqot 200 miljun pazjent madwar id-dinja li tibqa' tgħidlek jien nibqa' nara lil Malta bħala l-pajjiż li fih għandi l-fiduċja biex inkompli nwessa l-investimenti tiegħi. Waqt id-diskors tiegħu fiċ-ċentru Laburista l-Prim Ministru rrimarka kif dan is-suċċess f'pajjiżna qed jinkiseb minkejja l-isfidi kbar madwarna kawża tal-gwerra fl-Ukrajna. Hawn Dr. Abela aċċenna għal konferma ta' kif l-ekonomija Maltija esperjenzat tkabbir ta' 7.6% li huwa ħafna iktar minn dak imbassar mill-Kummissjoni Ewropea. Huwa spjega li pajjiżna miexi b'tant saħħa l quddiem u huwa għalhekk li l-Partit Laburista għandu jibqa' jkun il-partit tar-riformi u tal-bidla. Irrimarka wkoll kif din il-ġimgħa bdew jitħallsu l-inġustizzji tal-imoddi filwaqt li fil-jiem u ġimgħat li ġejjin se jiġi spjegat kif se jitħaddem l-in-work benefit u l-mekkaniżmu addizzjonali li jagħmel tajjeb għaż-żieda fl-inflazzjoni. Dawn fost miżuri oħra pa' Children's Allowance ola u pensjonijiet miżjuda li se jagħmlu differenza tanġibbli fil-ħajja tan-nies. Investiment fil-familji li deħlin għall-ewwel darba fi 3 snin f'miliet ta' normalità. Gawduh dan il-miliet, serħu raskom illi qegħdin bi gvern li miegħu tafu fejn qegħdin. U li se jibqa' jaħdem ta' kuljum biex iġib bidliet pożittivi f'ħajjitkom.